Grupp ta' studenti Maltin fl-Istitut tal-Istudji Turistiċi l-ITS qed itellaw wirja mill-isbaħ ta' kejkijiet u varji forom miċ-ċikkulata fejn qed jesponu r-riżultati li rnexxilhom jiksbu mill-istudji tagħhom f'din l-istituzzjoni ewlenija edukattiva f'pajjiżna. L-istudenti taħt il-gwida tal-għallim tagħhom Jimmy Aquilina irnexxilhom joħolqu spettaklu viżiva b'parti tentazzjoni għal kull min iħobb il-ħelu. Wan tkellem ma' Aquilina dwar din l-isfida ta' 22 student biex joħorġu b'dawn ir-riżultati tant sbieħ. L-isfidi huma bħal kollox jiġri ppjanar minn qabel, però waħda mill-akbar sfidi hija li ħafna mill-istudenti peress li tkun l-ewwel esperjenza fuq da xogħol tkun iktar tiddedika ħin student minn ma ieħor. Però fl-aħħar tal-ġurnata kif tistgħu taraw ukoll ix-xogħol huwa ta' sodisfazzjon l-aktar għall-istudenti li jkunu għamlu. Tkellimna ma' tnejn mill-istudenti dwar l-istudji tagħhom u l-proċess biex setgħu jaslu għall-wirja. Aħna bdejna billi l-ewwel nibdew niksu l-kejkijiet, u mbagħad wara nibdew nagħmlu l-fjuri, ħalluhom jinxfu, ħalli mbagħad wara nistgħu waħluhom bil-mod il-mod mal-kejkijiet. Għamilna il-chocolate sculpture kif qed taraw u li għamilna l-ewwel bdejna naraw sketch x'nistgħu nagħmlu jien u ieħor u li bdejna naħsbu kif ħan nissetraw kollox u bdejna milli bdejna nagħmlu l-blalen forma ta' ċokolata stess. Iċ-ċokolata l-kbira għamilnija biċ-ċokolata wkoll.